Merħba l-darbohra l-segwaċi kollha tal-Kamra Sportiva. Manchester United 3, Everton 1. Fil-video ta' meta analizzajt l-4 partiti li konna labna matul il-perjodu tal-miliet u tal-bidu tas-sena. Għadt li partita kontra Everton li kienet ġejja fl-FA Cup tista' tkun partita tricky, jew tista' tkun partita li on paper tkun iktar faċli għal Manchester United. Nammetti li kif bdiet il-partita stennejt performance ftit aħjar u forsi anka riżultat ftit iktar comfortable għalkemm jew ftit iktar komdu, għalkemm ovvjament ukoll meta tqis illi il-riżultat huwa 3-1 u tanalizza il-fatturi kollha tal-logħba, ma naħsibx li huwa riżultat disappuntanti anqas, huwa riżultat li jikkwalifika l-United għal-raba round u jkomplu jiftħilna orizzonti ġodda biex inkomplu navvanzaw f'din il-kompetizzjoni. Ovvjament wieħed irid jara wkoll issa t-tip ta' opponents li tiġi magħhom l-injuries li jkollok, però ilħaqna l-obġettiv illi kellna. Bħala prestazzjoni ma nistgħux ngħidu li kienet mill-aqwa, però l-fatt illi ma tilabx daqshekk tajjeb u terbaħ xort tal-partita huwa sinjal tajjeb ħafna fit-tim. Jiġifieri ejja ma nħiduhomx for granted l-affarijiet rajnihom snin ta' qabel fejn kien hemm ħafna logħbiet illi ma konniex nilagħbu tajjeb u r-riżultati ma konniex inġibuhom. Jiġifieri għalkemm tkun favorit fil-logħba, it's not a given, it's not for granted inti bil-forsa terbaħ dik il-logħba. U narġa' nsemmi dan it-tim Everton għalkemm bħalissa bażikament qiegħed jipposi jitlef ma' kulħadd fil-logħba tal-League kontra Manchester City saħansitra away minn Goodison Park irnexxielhom jieħdu punt. Jiġifieri il-fatt li rbaħna 3-1 naħseb li huwa wkoll sinjal tajjeb għal United, però ġejjin logħbiet iktar ibsin. Il-logħba li ġejja hija maċ-Charlton li għandna ċans navvanzaw għat-tieni għal semifinali fil-Carabao Cup, però mbagħad fil-League ġejjin logħbiet kontra Manchester City u kontra Arsenal u ma naffordjawx fl-opinjoni tiegħi nilagħbu kif labna kontra l-Everton, għaliex dawk huma timijiet li they are more likely to punish you. Ma jista' jkun ukoll ġiet fl-aħjar mument ukoll jisa bħala wake up call għaliex kultant nemmen li meta qed tapproachja perjodu tricky, perjodu li se taffronta timijiet bħal City u l-Arsenal, li tidħol b'ħafna konfidenza żejda miħelti xejn. Jiġifieri il-fatt li kellna naqra wake up call li isma' il-riżultat kontra l-Everton se tamar in-naħa l-oħra, jista' jkun li tgħin iktar fil-preparamenti. Hopefully at least bħala partitarju nittama li fit-taħriġ dan kollu jiġi indirizzat u ovvjament inqisu li dawn huma ħajkunu logħbiet kruċjali għal United u it requires clear concentration. Ġifieri apparti li stennejt iktar comfortable performance mill-logħba tal-Everton, nagħtina qamertu wkoll narġa' once again il-Casemiro li raġa' kien naħseb il-man of the match ta' dil-partita flimkien ma' Rashford. Rashford bħalissa forsi wieħed jistaqsi jekk huwiex jekk hux dak huwa normal level performance tiegħu jew kif jgħidu fl-istatistika if he is experiencing a regression to the mean. Nittama li mhux il-każ ta' regression to the mean, jiġifieri fejn bħalissa Rashford qed jitla' beyond his normal performances u mbagħad jarġa' jinżel. Jiġifieri he heads back to his original performances.
Jina iktar naħseb illi jgħat jiġi coach jgħat tajjeb ħafna ġifiri u nemmen illi Rashford naraw player differenti u jalla jibqa sejjer kif inu sejjer. Ġifiri bħalissa ovvjament il-wari tiegħi li għedin niddependu ħafna fuqu. Ġifiri meta tikkompara l-Rashford ma' Martial. Hemm baħar jaqsam, ġifiri hemm Rashford illi qed jagħti kontribut kemm in terms ta' goals u kif ukoll ta' assist ta' ikun ħafna involut fil-gameplay, però mela min-naħa l-oħra Martial ma naħsibx li huwa naraħ player li għandu dak il-ġuħ u l-hunger biex jiskurja l-goals biex ikun hemmhekk f'dawk il-pożizzjonijiet. Rajnieh anka kellu ċans tajjeb fl-ewwel taqsima, però ma nixxilux jieħdu ċans nagħtu mertu wkoll il-goalkeeper Pickford li għamel save tajjeb ħafna hemmhekk, imma bħalissa Martial ma tantx qiegħed jimlini ħafna kuraġġ. U niġi warid ġifieri ninkwieta jekk ikun hemm xi injury lil Rashford. Rashford li kien involut fi 3 goals, ġifieri fl-ewwel goal li skurja Anthony, fit-tieni goal l-autogol ta' Cody u kol fil-penalty. Ġifiri u natim ukoll mertu lil-Garnacho hemmhekk li rebaħ il-penalty. Ġifiri li daħal dan fil-partita fit-tieni taqsima u raġa kellu impatt pożittiv fuq il-logħba. Din hija l-5 rebħa wara r-ritorn mit-tazza tad-dinja u s-7 rebħa wkoll on the whole, jiġifieri il ma niftakar perjodu fejn il-United kienu daqshekk konsistenti fil-rebħ u ġejja logħba kontra Charlton nistennew li nerbħuha wkoll għalkemm clear concentration once again. Nagħti naqra wkoll kritika fil-goals tal-Everton, ovvjament lil David De Gea għalkemm dal-aħħar let's face it ukoll, ġifieri kien hemm ħafna logħbiet fejn kien tajjeb ħafna u naħseb li mingħajr l-interventi tiegħu, mingħajr is-saves tiegħu jaf kienu jiġu riżultati differenti. Niftakar mod partikolari l-logħba li kienet close ħafna kontra l-Wolves dak is-save fl-aħħar minuti li seta' telfilna żewġ punti. Ġifieri laki li ngħid li ġi f'mument li żball illi ma swix l-United qares, għaliex il-riżultat xorta ġi u ma kienx logħba fil-lig ukoll li waqajna l-punti. Apparti De Gea wkoll nagħti wkoll ftit tort fit-tieni gowl tal-Everton li laki li għal-United ġie mħassar għax kien offside, però Malacia hemmhekk kien verament kien beaten easy, ġifieri mal-wing naħseb hemmhekk Malacia irrid jagħmel aħjar. Ġifieri imma thankfully ma ffettwax ir-riżultat. U ngħid inkompli nibni wkoll meta tilab kontra timijiet bħall-Everton li they tend to slow the game down. Nafu kemm dam eżempju damet l-inġeri ta' Iwobi meta kien ir-riżultat għadu wkoll draw. Ġifieri meta tilab ma' dawn it-timijiet importanti li għax iktar m'għaddhom ma tiskorja aktar ħatkun diffiċli. U dak huwa d-disappunt finalment u li kellna vantaġġ ta' gowl mill-ewwel u tajna rigal lill-Everton biex jieħdu fil-logħba mbagħad arġajna kważi tajna mhux ħanejt rigal daqs l-ewwel wieħed, però stajna ddefendejna ħafna aħjar fit-tieni gowl tal-Everton, però dan ma seħħx. Illum ukoll rajna fil-partita tal-Everton rajna wkoll diversi players jiġu involuti, kien hemm xi bidliet żgħar mill-logħba kontra l-Bournemouth ukoll fejn hemmhekk rajna eżempju jilagħbu lil Maguire u lil Lindelof u rajna u l-Van Bissaka jilagħbu, rajna wkoll ir-ritorn ta' Varane, ta' Dalot, daħal ukoll Martinez illi kellu naħseb logħba tajba ħafna ukoll. Martinez u jibqa' l-opinjoni tiegħi jispikka li huwa naħseb l-aħjar defensu fil-Manchester United, għandu grinta, għandu stoffa, jieħu pjaċir ħafna jiddefendi u ma ninsewx li issa
huwa champion tad-dinja wkoll, ġifieri dik l-esperjenza li kellu li jerbaħ il-World Cup, li kompeti kontra dawk it-timijiet, li jkun involut f'dik id-drama kollha tal-finali. U jara li t-tim tiegħu jirbaħ it-tazza tad-dinja bla dubju ħajkun ta' influenza pożittiva kif diġà hu lejn sħabu. Inħarsu l-qoddim issa l-lobiet li ġejjin, ġifieri wara jiena nemmen li wara dawn it-tlet lobiet jkollna forsi indikazzjonijiet ċari ta' fejn qegħdin iktar l-affarijiet, nemmen li l-logħba kontra ċarti nirdu attenti li forsi kieku jien naħseb plejer bħal Casemiro nipprova nserħu ftit ħalli naċċertaw li jkun frisk għal-lobiet kontra s-City u l-Arsenal għaliex dawk huma can make or break. I wouldn't say make or break, il-staġun huwa twil. Ma jekk ma nieħdux punti minn dawk il-lobiet, forsi l-pożittività li mbniet tista' forsi tibda tittappan ftit. Ġifieri irridu noqogħdu hemmhekk attenti li jkollna l-aħjar players available għal dik il-logħba. U forsi kif rajna kontra eżempju l-Bournemouth forsi f'lobiet bħal Carabao Cup jiġu involuti players ukoll bħal fosthom Elanga kemm hemm il-kritika fuq fosthom jien. Jerġgħu forsi jidħol Lindelof, ġifieri jitlu players bħal McTominay, hemmhekk suppost kif ġietna l-polza forsi tiffavorixxi ftit li jsiru aktar dawn l-affarijiet, però rridu nirrispettaw ukoll l-opponent tagħna li se nilagħbu miegħu u għaldaqstant ma nieħduhiex for granted li se nerbħu wkoll. Għalhekk għandna coach kapaċi, għalhekk għandna leader fit-tim l-Erik Ten Hag li dawn l-affarijiet żgur li m'għandux bżonn li noqgħod ngħidlu fuqhom, ġifieri nafdaw fil-kapaċità tiegħu illi jibbilanċja u jirrotejtja l-iskwadra. Grazzi tal-li segwejtu għal darbohra dan il-video. Nagħlaq dan il-video billi nsellmilkom u nifqu għal wafqa żgħira għar-riklami. Grazzi. Mela, minkejja li biex nkunu ċari minn issa ninsab naqra ma niflaħx l-influenza reġet lura sfortunatament. Ninsabaw biex nitkellem fuq il-logħba Monza Inter. Monza Inter 2-2 u nispera li wara din il-logħba dawk kollha li kellhom xi tama illi nieħdu l-iskudetto issa jirrealizzaw illi l-ewwel objettiv tal-Inter irid ikun bil-fors dak illi nidħlu mal-ewwel erba'. Ma nistgħux imqarbis naħsbu li nirbħu l-iskudetto ħbib tiegħi. U kuma se nsemmi eżempju wieħed, nibqu naqilgħu il-goals barra minn darna, illum lejna 2 oħra. Si vince con una grande difesa, jgħidu t-Taljani l-aħwa. Illi sfortunatament m'għandniex. Din hija 13 il-logħba
konsekuttiva li qlajna gowl barra minn darna. U mbagħad tirbaħ il-lik. Jew inkella bħal-logħba tal-lum. Ħlejna ċansis. Daħħalna l-Monza fil-logħba. U mbagħad ovvjament skappa quel Golden Legs Caldirola li waħħalulna fl-aħħar biex nkunu ċari, draw ġust. M'hemm xi tgħid. Għaliex jekk fl-ewwel taqsima kien il-kontroll tal-logħba aħna, fit-tieni taqsima il-Monza ħaduna. Forsi konna sfortunati qed ngħid forsi imma hemm illi kellna żewġ injuries li nispera li mhux se jaffettwawna ħafna għaliex altru jkollok il-Çalhanoğlu u l-Barella fil-ground u għaltu bir-rispett kollu jkollok il-Gagliardini u l-Asllani jiġifieri biss ma tantx hemm xi tgħid jiena nammetti li ninsab delus anke għax din logħba rid nirbaħa wara dak il-paroli kollu fil-vojt li għal-Galjani malli telgħu li ovvjament tistgħu timmaġinaw ir-reazzjoni tiegħu mal-gowl finali. Issa ma tistax taspira li tirbaħ l-iskudetto b'dan mod fl-aħwa. U nerġa' ntenni l-ewwel ġlieda tal-Inter hija kontra Roma, kontra l-Lazio u kontra l-Atalanta. Ħalli nfittxu ndħlu r-raba' u ndħlu kondi. Għax at this point iktar minn raba minix qed nara l-Inter. Napoli u Milan qed jiġġieldu għalik, il-Juventus dejjem qed jeħilsuha fl-aħħar, min ivoldi insew l-iskudetto, dis-sena għalik ma neħduhx. Ejjew naraw li niġu r-raba. U idealment ir-raba kondu. Iżjed kummenti fuq il-logħba. Lukaku, illum sena min jaf kemm inħobbu Romelu. Mhux illum imma illum kien statiku ħafna. Illum kien statiku ħafna, ma ġobni xejn. U ma ġobni xejn illum. Għadu mhuwiex dak il-Lukaku li nafu aħna. Għalkemm biex nkun għad kollox, bilt mal-idea ta' Inzaghi il-lejla jibda lil Darmian, anzi fuq Darmian ħan nitkellem, lil Dzeko u lil Lautaro. Dzeko kien on form ma tistax neħħieħ. Lautaro kien ilu jgħid li jrid. U l-ground taħ raġun, illa li ukoll skurja l-ewwel gowl tiegħu minn sar ċampjon tad-dinja. Jiġifieri mal-fatt li bdew Dzeko u Lautaro at the end of the day bilt. U mbagħad daħal Lukaku ma kif rajna illum jiena li Lukaku vot 5. Mela kont qed insemmi l-Darmian beda tajjeb illa għaliex anke skurja l-gowl tal-ftuħ wara li tilef ċans ieħor. Jiġifieri bravo Darmian, imma qed insemmu tlifna ċansijiet illum tlifna ċansijiet oħra, kif tista' tirbaħ l-iskudetto u titlef dak ċansijiet sinjuri. U nixtieq li jekk hawn xi supporter tal-Inter minn dawk li kien qed joħlom bil-lig u jrid jirribatti, go ahead, devolviri. Hawnhekk dment li titkellmu bis-sens open for discussion. Raymond mifsud, kuraġġ Inter. Ifhimni. Ma nafx ma nizom Raymond imma ċertu kummenti tal-haters issa tistennihom. Jiġifieri. Nerġa' ntenni lil Monza illi ma ninsewx illi elbu l-Juventus ġolju Power Stadium, ma dik hija storja oħra. Ġabu draw ġust għaliex fit-tieni taqsima ħadu l-kontroll tal-logħba. Il-ġnub ejjew biex tax-xaqa ridna li jidħlu Gosens u Dumfries u l-gow ta' Caldirola apparentement kellu xi devjazzjoni ta' l-istess Olandiż. Imma dan huwa frott tat-telf ta' ċansijiet tal-irqat fil-ground illi kellna. U mbagħad sakemm kont qiegħed kien għaddej il-video ta' Jude
naqra l-artiklu tal-Gazzetta dello Sport ta' Simone Inzaghi fejn waħħal fil-referi fil-VAR u f'dak il-gol li ħassru l-Acerbi. Jiena lija rajt fawl ta' Gagliardini qabel ma messi l-ballon Acerbi, voldiri sfortunatament id-darba Sakki għandu raġun. Iħassru. Infatti qed nara il-Mark Xkembri jgħidilna ġo Monza Juventus għamlu l-arloba staġjonali. Mark, għandek raġun, biss naħseb li issa l-impronta tal-Allegri u l-Korto Mużon qegħdin ukoll jagħmlu tagħhom. Mark se jkun magħkom nhar it-tnejn fil-programm Mixzone li se jkun nhar it-tnejn u anke l-ħamis se jkun mistieden fl-ewwel programm ta' botta u risposta li se jkollna imma dawk huma affarijiet oħra. Eħna nkomplu nitkellmu fuq il-logħba tal-Inter. Issa għandna l-Barella u l-ċara noglu possible injuries. Mhuwiex sinjal tajjeb il għaliex bir-rispett kollu ma nistgħux irreġgħu l-vapur b'Mkhitaryan Asllani u Gagliardini. Alright, Brozovic issa forsi jidħol mal-Verona, imma bir-rispett kollu Asllani bla esperjenza u Gagliardini u liju. Jiġifieri ma nistax nimmaġina kif se nkampaw mingħajr żewġ pedini fundamentali tal-lig. Il-gol tal-Lautaro kien gol sabiħ, gol tipiku tal-Lautaro, daħal tajb fil-logħba mill-ewwel derliet u skurja dak il-gol di rapina illi ukoll jilħab pjaċir bil-gol ta' Lauti u anke l-urja tiegħu ma kienx urja ħażin għandhom. Biss nerġa' ntenni ħbib tiegħi supporters tal-Inter qed taraw dan il-messaġġ il-lig insewħ. Il-lig insewħ, il-lig insewħ. Ma nix fejn morru żjed. Dis-sena il-ġlida qiegħda qaraba post. Infatti qed nara lil Brady Buġejja li qed jgħid il-logħba tal-ġimgħa bejn Napoli u Juventus se tkun tħollu torbot tal-lot ta' Scudetto. Fuq dik il-logħba Brady ħan nitkellmu nhar il-ħamis fil-programm botta u risposta. Skużawni. Mill-bqija m'hemmx iżeċċitejt. Issa nhar it-tlieta għandna l-logħba tal-Koppa Italja mal-Parma, Koppa Italja li issa saret obbligatorja. M'għandniex għalfejn ma nistgħux għal semi-final u jien nippretendi li nirbħuha. Anki forsi it-tlieta l-kbar jistekkaw ftit, jikkonċentraw fuq il-lig, imma dik xorta miskuża, nippretendi l-Koppa Italja għandna l-nostru final. Għalkemm jien ma nissottovaluta l-ħadd voldiri il-Parma dawn ġejjin ħajamlu l-logħba tagħhom, storikament huwa avversarju li anki mhux l-ewwel darba rebħilna f'San Siro għal daqstant irnoqogħdu moħħna hemm. Jilab min jilab. Probabbli se jkun hemm turnover, probabbli naraw il-Handanovic, probabbli naraw il-Korrea, probabbli Gosens jibda titolari, voldiri qed nistenna xi turnover minn din il-logħba. Biss minn issa l-qudiem ħbib tiegħi interisti l-attenzjoni tagħna tkun esklusivament fuq ir-Roma, il-Lazio u l-Atalanta. Għax aħna bħalma ili ngħid għal naħseb daw ix-xahrejn il-lig qed niġġieldu il-kampjonat tagħna huwa ma' dawn in-nies biex nidħlu komdi fir-raba' post. Jiena issa ser naqaf hawnhekk dak li kellna ngħidettu. Infakkarkom li dan il-video minn ftit ieħor ser ikun disponibbli fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant idħlu hemmhekk ukoll jekk tliftu l-video minn issa ħalli tkunu tafu x'għandi xi ngħid. L-appuntament tagħna magħkom issa huwa għal nhar it-tnejn fid-9, Mixzone ta' nhar ta' tnejn se jibda jkollu il-ħin tad-9 issa, m'aħniex ħadkun xandru żed fit-8, iżda se nibdew nxandru fid-9. Li nista' nikkonfermalkom minn issa huwa illi bi pjaċir il-YouTuber Milanista Clayton Zammit iċ-ċomba ser ikun qiegħed magħna live. Voldiri ser ikollna reazzjoni rikordjata ta' Mark Xkembri għal Juventus Udinese. Kopajt Chris se jitkellem fuq Liverpool Wolves min ix-ċerta kus se jidħol live ukoll, biss nhar it-tnejn iċ-ċomba se jkun live għall-logħba Milan Roma. Jekk forsi qed jara l-video minn issa mhux inauguralu xejn,
biss jalla ikollu esperjenza oħra tajba f'San Siro irrispettivament mir-riżultat. Jien at this point nispera li jiġi drop biex ir-Roma jibqgħu il-bot minna FMni. Ma nixtieqx li Milan jieħdu t-tinistilla bil-rispett kollu. Imma insomma, mela il-lejl tajb il-kulħadd, sempre forza Inter, narakom, jiena personali narakom it-tlieta għal-video ta' Inter Roma, il-video li jmiss joħroġ nhar it-tnejn mix-zone fuq il-lobit Juventus Udinese, Wolves Liverpool u Milan Roma. Ħudu ħsieb.